Ġie identifikat sit li fih se jsir l-ewwel impjant ta' reverse osmosis f'Għawdex. Dan huwa sit eżistenti f'Ħondoq ir-Rummien illi qabel kien distillatur u li għal snin twal tħalla abbandunat biex issa b'investiment għal fuq minn 100 miljun euro se jsir proġett li permezz tiegħu Għawdex se jiġi kompletament indipendenti minn Malta għal bżonnijiet tal-ilma. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Maniġjar tal-ilma Ġew Mizzi u l-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana żaru dan is-sit eżistenti f'Ħondoq ir-Rummien fejn se jsir biss wieħed minn sensiela ta' proġetti li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun qed timplementa fis-snin li ġejjin. Proġetti li se jaraw fost oħrajn il-protezzjoni u l-maniġjar tal-ilma tal-pjan u proġetti li jtejbu l-effiċjenza u l-kwalità tal-ilma. Il-Ministru Ġew Mizzi fisser li reverse osmosis se jkunu qed jipproduċu ma' 9,000 metru kubu ta' ilma kuljum. Min-naħa tagħha l-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana faħret l-inizjattiva li ħadet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma e kif ser tirrestawra binja li ilha mitluqa mis-snin 70 u dan ser isir biex il-bajja pittoreska u ferm popolari ta' Ħondoq ir-Rummien tibqa' protetta minn xi forma ta' żvilupp. Il-Ministru Ġew Mizzi u l-Ministru Ġustin Karwana żaru wkoll siti oħrajn immexxija mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, fosthom l-impjant ta' trattament tal-ilma f'Ras il-Ħobs, Xewkija Pumping Station u l-Wastewater Region.